L-odwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu magħna għal din it-trasmissjoni li fija santellaw il-Polza Każijiet Serji applikanti tat-tielet kriterju fil-livelli kollha mill-Kinder 2, anzi jew mill-Kinder 1 sal-Form 1, nibdew mill-Form 1 u nibqgħu niżlin livell. Tajjeb, illum huwa l-3 ta' April, il-ħin huwa l-10:09 u xi minuta. Aħna nagħtu bidu għal din it-trasmissjoni billi l-ewwel nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħmel introduzzjoni żgħira u ntellaw il-polots. Il-polots tal-lum mhumiex twal bħal tal-soltu, imma maqsumin f'gruppi żgħar għax kull darba għandna kategoriji differenti u tfal f'livelli differenti. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu, Amen. Din il-ġimgħa qegħdin fil-ġimgħa mqazza qed niċċelebraw nfakru l-passjoni u l-mewt tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u anka il-ħadd imbagħad niftakru fil-qawmien tiegħu mill-imwiet. F'dan iż-żmien Sitna Marija dejjem akkumpanjatu u nixtiequ nitolbu li hija takkumpanja lilkom ukoll il-ġenituri u anka l-itfal tagħkom u anka l-edukaturi li se jkollhom u anka lilna lkoll tajjeb u għalhekk nitolbu għall flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitinbi issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sitna Marija itlob għalina fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu, Amen. Kif għattilkom aħna għandna issa diversi polot sewa tal-Dħul fit-tielet bil-kriterju tat-tielet kriterju għal każijiet serji f'dawn il-polots ma jinqarawx l-ismijiet imma jinqraw biss in-numru tal-applikazzjoni peress li huma każijiet serji. Nixtieq infakkar ukoll li l-postijiet li għandna mhumiex ħafna għaliex ħafna mill-postijiet li kellna għal każijiet serji diġà ġew okkupati dawk l-applikanti li kienu bl-ewwel kriterju, ġifieri tfal tal-aħwa tal-impjegati, forsi xi tfal mid-djar tal-Knisja u wkoll speċjalment fil-livell tal-ewwel sena primarja u tal-ewwel sena sekondarja ta' tfal minn skola bla kontinwità. Aktar il-qoddim mbagħad inħabbru meta se jsir tagħmlu l-għażla tagħkom għal ftit postijiet li għandna, kultant anke post wieħed u anke l-mod li nagħmlu laqgħa magħkom ukoll bi preparazzjoni għal meta intom tagħmlu l-għażla tagħkom. Qed nara li l-polos ġien sabu flurna nistgħu nibdew intellawhom l-ewwel grupp li għandna kif ngħidilkom huwa għadħul fl-ewwel sena sekondarja il-7 sena, l-lum ngħidula, huwa il-grupp ta' dawk li għandhom is-support full-time one-to-one. Għandna 12 minn dawn u nibdew bl-ewwel applikazzjoni li hija ta' dak li għandu n-numru M1302. M1302. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru M1293. M1293. M1332, M1332, M1322, M1322, M1160, M1160. M1157, M1157, M1274, M1274, M1304, M1304. M1231, M1231, M1082, M1082, M1275, M1275. M1201, M1201. Dak kien l-ewwel grupp tal-polots li għandna bis-support one-to-one
fl-aħħar meta nispiċċaw il-grupp kollu ta' dħul ta' subien fl-ewwel dħul fl-ewwel sena sekondarja nerġgħu naqraw ir-riżultat ta' dawn il-polots. Issa se ntellaw il-polots ta' dawk li għandhom is-support ma' ħaddieħor u minn dawn għandna 14 u ntellawhom wieħed wieħed. Nara li ġiġa għandna l-ewwel polza li għadha kif kienu fl-urna u ġew imdawrin, intom dejjem tistgħu ssegwu l-urna li tidher dejjem fuq l-screens tagħkom. M1262 M1262 M1295 M1295 M1337 M1337 M1286 M1286 M1198 M1198 M1239 M1239 M1247 M1247 M1283 M1283 M1192 M1192 M1196 M1196 M1218 M1218 M1257 M1257 M1296 M1296 M1186 M1186 Dak kien il-grupp tal-tfal li għandhom is-support fl-imkien ma' ħaddieħor, kellna 14 dan il-grupp. Infakkar li nerġgħu naqraw ir-riżultat ta' dawn il-polot fit-tmiem meta nkunu tellajna l-polot kollha ta' dħul tas-subien fl-ewwel sena sekondarja. Hekk għandna issa l-grupp ta' dawk li għandhom is-support għal xi lezzjonijiet u għandna 8 f'dan il-grupp u hekk għandna l-ewwel tifel bil-polza numru M5632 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 M1217 M1217 M1311 M1311 M1255 M1255 M1021 M1021 M1312 M1312 M1223 M1223 M4119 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 Dak kien ukoll dan il-grupp ta' tfal li għandhom is-support għal xi lezzjonijiet, kellna 8 f'dan il-grupp u issa għandna grupp ċkejken ta' żewġ tfal li qegħdin fil-proċess li jkollhom statement ta' għajnuna. Ntellaw daw il-polza bejn daw iż-żewġ tfal u mbagħad ngħaddu għal każijiet soċjali fejn għandna 5 każijiet soċjali. L-ewwel wieħed fost dawn it-tfal li qegħdin fil-proċess li jingħataw statement huwa dak li għandu n-numru M5631 M5631. U t-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru
M1326, M1326. Dawn kienu żewġ titfal li għandhom qegħdin fil-proċess li jkollhom statement għall-għajnuna u issa ngħaddu għal 5 każijiet soċjali li ħantellaw il-polza bejniethom. Tajjeb, fit-tmiem ta' din il-polza nerġgħu nisimgħu riżultat ta' daw il-gruppi kollha li tas-subien li għandhom idħul għall-ewwel sena qed japplikaw għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja. Tajjeb, il-każijiet soċjali għandna l-ewwel polza minn ftit ieħor infakkarkom li dejjem tistgħu iċċemplu fuq in-numru 77865241. M5832, M5832. Dak kien l-ewwel wieħed fost il-każijiet soċjali, M1003, M1003. M1208, M1208. M5582, M5582. M5377, M5377. Dak kien il-grupp ta' każijiet soċjali għandna 5. Issa nerġgħu nisimgħu riżultati kollha ta' dan il-grupp ta' tfal li qed japplikaw għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja. Sinjura Kassar. Form 1 boys, group 1-1, M1302 number 1, M1293 number 2, M1332 number 3, M1322 number 4, M1160 number 5, M1157 number 6, M1274 number 7, M1304 number 8, M1231 number 9, M1082 number 10, M1275 number 11, M1201 number 12. Group ta' shared, M1262 number 1, M1295 number 2, M1337 number 3, M1286 number 4, M1198 number 5, M1239 number 6, M1247 number 7, M1283 number 8, M1192 number 9, M1196 number 10, M1218 number 11, M1257 number 12, M1296 number 13, M1186 number 14. Il-grupp ta' shared same class, shared particular lesson, skużawni, M15632, M5632 number 1, M1217 number 2, M1311 number 3, M1255 number 4, M1021 number 5, M1312 number 6, M1223 number 7, M4119 number 8. Il-grupp ta' statementing in process, M5631 number 1, M1326 number 2. Il-grupp tal-każijiet soċjali, M5832 number 1, M1003 number 2, M1208 number 3, M5582 number 4, M5377 number 5. Sa ngħaddu għal polozz ta' grupp ieħor din id-darba għandna l-applikazzjonijiet tal-bniet bit-tielet kriterju għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja fil-grupp ta' dawk li għandhom is-support flimkien ma' xi ħadd ieħor għandna 6 u l-ewwel polza hija ta' dik li għandha n-numru M1152, M1152. Tini waħda għandha n-numru M1246, M1246. M1260, M1260. M1050, M1050. M4479, M4479.
M1299, M1299. Dak kien il-grupp ta' tfal li għandhom is-support ma' xi ħadd ieħor, kellna 6, issa għandna tifla waħda li għandha is-support ta' xi lezzjonijiet u din hija dik li għandha n-numru M1087. U issa ngħaddu għal grupp ieħor ta' żewġ bniet ħadħul fl-ewwel sena sekondarja, dawn applikaw biex ikollhom is-support u jistennew tweġiba mingħand l-Statementing Board. Għandna żewġ applikazzjonijiet ħantellaw il-polza bejniethom naraw min se jkun l-ewwel u t-tieni. U mbagħad bħala każijiet soċjali għal bniet għadħul fl-ewwel sena sekondarja għandna tifla waħda. Ekku għandna l-ewwel polza għal fost dawn it-tfal li qed jistennew it-tweġiba tal-Statementing Board. Għandna l-ewwel waħda li hija dik li għandha n-numru M5999, M5999. U issa ngħaddu għat-tieni tifla li hija dik li għandha n-numru M1170, M1170. Ekku dik kienet iż-żewġ titfal li tistennew it-tweġiba tal-Statementing Board u issa għandna wkoll it-tifla li applikat bħala każ soċjali dik li għandha n-numru M4311. Ovvjament, peress li għandna tifla waħda m'għandniex polza. Nista' nerġgħu nisimgħu r-riżultat tal-grupp ta' dawn il-bniet li applikaw għadħul fl-ewwel sena sekondarja. Form 1 girls, group, shared same class, M1152, number 1, M1246, number 2, M1260, number 3, M1050, number 4, M4479, number 5, M1299, number 6, M1087, number 1 huwa l-grupp tal-particular lessons. Grupp ta' statementing in process, M5999, number 1, M1170, number 2. Grupp każijiet soċjali, M4311, number 1. Nkomplu issa b'dan il-proċess, issa ħanamlu l-polos tas-subjiena dħul fl-ewwel sena primarja. Fil-grupp ta' dawk li għandhom is-support 1-to-1 full-time għandna 26 u santellaw il-polza bejnietom u l-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru M1219, M1219. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru M1244, M1244. It-tielet wieħed huwa dak li għandu n-numru M1279, M1279. Bat għandna dak li għandu n-numru M1342, M1342. M1301, M1301. M1190, M1190. M1278, M1278. M1278. M1280, M1280. M1309, M1309. M1309. M1221, M1221. M1285, M1285. M1285. U stanaddu għalliħor li għandu n-numru M1284, M1284, 1284, M. M1263, M1263. M1263. M1169, M1169. M1259, M1259. M1253, M1253. M1253.
M1256, M1256, M1256. M1167, M1167, M1167. M1076, M1076. M1199, M1199. M1277, M1277. M1333, M1333, M1333. M1313, M1313, M1313. M1343, M1343, M1343. M1325, M1325. M1276, M1276, M1276. Dak kien il-grupp ta' 26 applikant bis-support one-to-one dħul fl-ewwel sena sekondarja għaw primarja mis-subien. Issa ħanaddu għal dawk li għandhom is-support fl-imkien ma' ħaddieħor u minn dawn il-grupp għandna 5 applikazzjonijiet. Intefgħu fl-urna issa la dawn l-applikazzjonijiet issa ddur l-urna u nibdew intellaw dawn il-gruppi. Tajjeb, warahom għandna tfal li applikaw għal statement ta' għajnuna u fl-aħħar ngħaddu għal każijiet soċjali. Issa l-ewwel wieħed li għandu s-support ma' flimkien ma' ħaddieħor minn dawn il-5 huwa dak li għandu n-numru M1233, M1233. M1308, M1308. M1298, M1298. M1261, M1261. M1335, M1335. Dak kien il-grupp li għandhom il-support ma' ħaddieħor u issa ngħaddu għal dawk li għandhom jistennew xi każijiet soċjali issa jmissna. Statementing in process, skużawni mela dawk li għandhom jistennew li applikaw biex ikollhom statement ta' għajnuna għandna 6 f'dan il-grupp u ħannaraw li huwa r-riżultat tagħhom ħad intellaw il-polza da bħalissa ekku telat l-ewwel waħda naraw ta' min hija dina l-applikazzjoni u li jkun fl-ewwel wieħed f'dan il-grupp. Mela, huwa dak li għandu n-numru M1294, M1294. M1251, M1251. M1240, M1240. M1234, M1234. M4823, M4823. M3057, M3057. Ekku, spiċċajna dan il-grupp ukoll ta' tfal li applikaw għal statement ta' għajnuna u issa ngħaddu għal grupp ta' każijiet soċjali għandna 3 f'dan il-grupp. Wara li nispiċċaw dan il-grupp nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' dawn il-polots għadħul fl-ewwel sena primarja tas-subien. Tajjeb, ekku l-ewwel wieħed li għandna fost il-każijiet soċjali huwa dak li għandu n-numru M1057, M1057. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru M1168, M1168.
M1319, M1319. Dak kienu tlet titfall li applikaw bħala każijiet soċjali u issa Sinjura Kassar taqra r-riżultat ta' dawn il-polots. Year 1 boys, group 1-1. M1219, number 1. M1244, number 2. M1279, number 3. M1342, number 4. M1301, number 5. M1190, number 6. M1278, number 7. M1280, number 8. M1309, number 9. M1221, number 10. M1285, number 11. M1284, number 12. M1263, number 13. M1169, number 14. M1259, number 15. M1253, number 16. M1256, number 17. M1167, number 18. M1076, number 19. M1199, number 20. M1277, number 21. M1333, number 22. M1313, number 23. M1343, number 24. M1325, number 25. M1276, number 26. Il-grupp ta' shared, same class, M1233, number 1. M1308, number 2. M1298, number 3. M1261, number 4. M1335, number 5. Il-grupp ta' statementing in process, M1294, number 1. M1251, number 2. M1240, number 3. M1234, number 4. M4823, number 5. M3057, number 6. Il-grupp tal-Każijiet Soċjali, M1057, number 1. M1168, number 2. M1319, number 3. Għaddu għal-polots għadħul fl-ewwel sena primarja għal-bniet fil-dawk li għandhom is-support 1-to-1 għandna 3 applikanti u ħanaraw min huwa r-riżultat. L-ewwel polza hija ta' dik li għandha n-numru M1207, M1207, M1207. M1324, M1324, M1324. M1330, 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 dak kien il-grupp ta' dawk li għandhom support 1-to-1, issa li dik bħala support flimkien ma' ħaddieħor għandna tifla waħda u hija dik li għandha n-numru M165, M1165. U għandna tifla waħda li għandha edha fil-proċess għamlet talba biex ikollha support hija dik it-tifla li għandha n-numru M1081, M1081. Tajjeb dawk kienu il-bniet mela se nisimgħu mela ir-riżultat ta' dawn li applikaw għadħul fl-ewwel sena primarja fost il-bniet. Year 1 girls, group 1-to-1. M1207, number 1. M1324, number 2. M1330, number 3. Group shared same class, M1165, number 1. Group statementing in process, M1081, number 1. Nkomplu b'dan il-proċess tal-polot għat-tfal li għandhom is-support fost issa nażlu wasalna fil-livell għadħul fit-tieni sena kindergarten, ħanibdew b'dawk tas-subien, b'dawk li għandhom is-support 1-to-1 għandna 18 l-applikazzjoni u ħanibdew ntellawhom waħda waħda. L-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru M1175, M1175. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru M1314, M1314. M1177, M1177. M1156, M1156. M1235, M1235.
M1303, M1303. M1265, M1265, M1265. M1236, M1236. M1173, M1173. M1282, M1282, M1282. M1297, M1297, M1297. M1258, M1258, M1258. M1328, M1328, M1328. M1166, M1166. M1159, M1159. M1229, M1229. M1229. M1154, M1154, M1154. M1181, M1181. Dak kien il-grupp ta' tfal għadħul fl-tieni sena kindergarten, kellna 18 applikazzjoni għal tfal li għandhom is-support one-to-one. Issa ngħaddu għat tfal li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor u għandna 7 minn dawn it-tfal bħalissa qegħdin fl-urna u ħanibdew ndawru l-urna biex intellaw il-polza bejnietom. Warajhom għandna 16 l-applikazzjoni ta' tfal li talbu is-support. Nkomplu issa b'dan il-proċess fost dawk it-tfal li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor. Ekku l-ewwel applikazzjoni hija ta' dak li għandu n-numru M1268, M1268. M1268. M1224, M1224. M1224. U issa għatta daqxej il-karta ħannaraw kif se naqrawha flimkien, però rajt intaraf sewwa. Għanamlu għaftit flimkien. M1248, M1248. M1228, M1228. M1238, M1238, M1238. M1321, M1321. M1162, M1162. M1162. Dak kien il-grupp ta' tfal li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor. Kienu 7 u s-sanna 16 l-applikazzjoni ta' tfal li talbu lajnuna. Kif nispiċċaw din il-polza ta' dawn is-16 tifel, nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' dawn il-grupp ta' Polozz ta' tfal li applikaw għadħul fit-tieni sena kindergarten. Għandna 18 bil-support one-to-one, 7 li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor u 16 li issa talbu is-support u ħantellaw propju l-polza tagħhom issa. U l-ewwel wieħed fost dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru M1316, M1316, M1316. M1281, M1281. M1340, M1340, M1340.
M1191 M1191 M5844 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 M1334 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 M1220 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 issa dak li għandha n-numru M1273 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 M1200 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 M1063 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 M1306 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 M1068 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 M1307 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 M4754 M4754 M1289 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 M1222 M1222 dak kien l-aħħar tifel fost li dawk li talbu l-għajnuna biex ikollhom is-support u issa nisimgħu riżultat ta' dawn it-tfal li applikaw għat-tieni sena kindergarten. Signora Kassar, fidejk. Kinder 2 boys, group 1-1, M1175, number 1, M1314, number 2, M1177, number 3, M1156, number 4, M1235, number 5, M1303, number 6, M1265, number 7, M1236, number 8, M1173, number 9, M1282, number 10, M1297, number 11, M1258, number 12, M1328, number 13, M1166, number 14, M1159, number 15, M1229, number 16, M1154, number 17, M1181, number 18. Il-grupp ta' shared M1268, number 1, M1224, number 2, M1248, number 3, M1228, number 4, M1238, number 5, M1321, number 6, M1162, number 7. Il-grupp ta' statementing in process M1316, number 1, M1281, number 2, M1340, number 3, M1191, number 4, M5844, number 5, M1334, number 6, M1220, number 7, M1273, number 8, M1200, number 9, M1063, number 10, M1306, number 11, M1068, number 12, M1307, number 13, M4754, number 14, M1289, number 15, M1222, number 16. Komplu bil-proċess ta' tluħ tal-polot, issa ngħaddu għal-grupp tal-bniet li applikaw għad-dħul fit-tieni sena kindergarten, dawk li għandhom is-support 1-to-1 full-time għandna 11, ħanibdew bil-applikazzjonijiet tagħhom, nara li l-urna diġà daret u dal-waqt ikonna fidejna l-ewwel applikazzjoni li hija ta' dik li għandha n-numru
wieħed 5-8 M1158 M1158 u t-tieni waħda hija dik li għandha n-numru M1243 u M1243 M1193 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 M1232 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 Ekku, se ngħaddu għal Polza oħra għal dik li għandha n-numru M1022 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 M1183 M1183 Issa ngħaddu għal dik li għandha l-Polza M1237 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 Dik li għandha l-Polza issa M1172 M1172 M1188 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 M1185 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 M1151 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 Issa dak kien l-ewwel grupp fost dawk li għandhom is-support full time. Issa ngħaddu għal dawk li għandhom is-support ma' ħadd ieħor, għandna tnejn minn dawn l-applikazzjonijiet se ntellaw il-Polza bejniethom u l-ewwel waħda hija dik li għandha n-numru M1184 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 1184 u t-tieni waħda hija dik li għandha n-numru M1230 M1230 Dawk kienu żewġ titfal li għandhom is-support flimkien ma' ħadd ieħor. Issa għandna grupp ċkejken ieħor ukoll ta' żewġ titfal biss li applikaw biex ikollhom l-għajnuna. Minn dawn għandna żewġ applikazzjonijiet u tintellaw propju issa l-Polza bejniethom. Fl-aħħar għandna grupp ta' 5 applikazzjonijiet tal-każijiet soċjali. Wara li ntellaw dawk il-polots, nerġgħu nisimgħu r-riżultat ta' dan il-grupp. M1226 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 M4790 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 Dak kien ukoll il-grupp ta' żewġ titfal li talbu s-support u issa ħanaddu għal każijiet soċjali għandna 5 applikazzjonijiet ħantellaw il-Polza bejniethom qegħdin nagħmlu l-Polza Dħul fit-tieni sena kindergarten għal bniet. U l-ewwel waħda fost il-każijiet soċjali li telat bil-Polza hija dik li għandha n-numru M1179 M1179 M1178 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 M4058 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 M1174 M1174 M1320 M1320 Dak kien il-grupp ta' 5 każijiet soċjali hekk lestejna l-Polza Dħul fit-tieni sena kindergarten għal bniet. Sinjura Kassar issa taqra r-riżultat ta' dawn il-polots. Kinder 2 girls, group 1-1, M1158, number 1, M1243, number 2, M1193, number 3, M1232, number 4, M1022, number 5, M1183, number 6, M1237, number 7, M1172, number 8, M1188, number 9, M1185, number 10, M1151, number 11,
Group shared same class, M1184, number 1, M1230, number 2. Group statementing in process, M1226, number 1, M4790, number 2. Group tal Każijiet Soċjali, M1179, number 1, M1178, number 2, M4058, number 3, M1174, number 4, M1320, number 5. Dan il-proċess tal-Polza tal-Każijiet Serji issa wasalna propju fl-aħħar livell, il-livell ta' dħul fil-ewwel sena kindergarten, għandna l-grupp tal-subin u anke dak tal-bniet. L-ewwel wieħed tas-subin għandna 9 f'dan il-grupp ta' tfal li għandhom is-support full-time one-to-one u l-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru M1331, M1331. M1327, M1327. M1372. M1339, M1339, M1339. M1338, M1338, M1338. M1202, M1202, M1202. M1153, M1153. M1164, M1164. M1164. M1187, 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 1187. M1195, M1195, M1195. Dak kien l-ewwel grupp ta' dħul ta' subien fl-ewwel sena kindergarten, kellna 9 ta' tfal li għandhom is-support full-time one-to-one. Issa ngħaddu għal żewġ tfal li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor għandna żewġ tfal, tellaw il-polza bejnietom, mbagħad wara ngħaddu għal grupp ieħor li qed għamlu talba biex ikollhom is-support u dan it-tielet grupp fih 22 applikant. L-ewwel wieħed fost it-tfal li għandhom is-support ma' ħaddieħor għandna l-ewwel wieħed M1227, M1227, M1227. It-tieni wieħed fosthom huwa dak li għandu n-numru M1216, M1216. Dawk kienu żewġ tfal li għandhom is-support flimkien ma' ħaddieħor, issa ħanaddu għal dawk 22 li għamlu talba biex ikollhom is-support. Warahom għandna 3 każijiet soċjali u kien kunu spiċċajna dan il-grupp għad-dħul fl-ewwel sena kindergarten għas-subien. M1211, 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 M1161, M1161, M1161. M1292, M1292. M1271, M1271, M1271. M1250, M1250, M021250, M1250. M1189, M1189, M1189. M1315, M1315, M1315. M4953, M4953, M4953. M1000, M1000. M1272, M1272, M1272.
M1291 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 M1254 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 M1288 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 M1242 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 M1155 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 M1249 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 M1270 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 M066 M1066 M1066 M1267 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 M1150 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 M5223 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 M1287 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 u dik kienet l-aħħar applikazzjoni fost dan il-grupp ta' 22 applikant ta' subien li applikaw għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Issa ngħaddu għal 3 każijiet soċjali ħannaraw f'liema sekwenza ħajġu bejnietom u dalwaqt ikonna l-ewwel applikazzjoni f'idejna. Wara dan ngħaddu għall-applikazzjoni ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten tal-bniet. L-ewwel wieħed fost il-każijiet soċjali huwa dak li għandu n-numru M1176 M1176 M3751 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 M1180 M1180 daw kienu 3 każijiet soċjali għandna dħul fl-ewwel sena kindergarten għas-subien. Issa s-Sinjura Kassar taqra r-riżultat ta' dawn il-polot ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten subien. Kinder 1 boys, group 1-1, M1331 number 1, M1327 number 2, M1339 number 3, M1338 number 4, M1202 number 5, M1153 number 6, M1164 number 7, M1187 number 8, M1195 number 9. Group shared M1227 number 1, M1216 number 2. Group statementing in process M1211 number 1, M1161 number 2, M1292 number 3, M1271 number 4, M1250 number 5, M1189 number 6, M1315 number 7, M4953 number 8, M1000 number 9, M1272 number 10, M1291 number 11, M1254 number 12, M1288 number 13, M1242 number 14, M1155 number 15, M1249 number 16, M1270 number 17, M1066 number 18, M1267 number 19, M1150 number 20, M5223 number 21, M1287 number 22. Il-group ta' social cases M1176 number 1, M3751 number 2, M1180 number 3.
Grazzi, se ngħaddu għal polozz ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten għal bniet. L-ewwel grupp huwa ta' dawk li għandhom il-support one-to-one, hawnhekk għandna applikazzjoni waħda u hija dik li għandha n-numru M1318, M1318. Issa ngħaddu għal grupp li għandu support flimkien ma' ħadd ieħor u anke f'dan il-każ għandna applikazzjoni waħda u hija ta' dik li għandha support li għandha n-numru M1171, M1171. U issa ngħaddu għal grupp li għandu li talab l-għajnuna, li talab is-support, u għandna 8 minn dan il-grupp. Ħantellaw il-polza bejnietom, nara li għandna l-ewwel polza l-ewwel applikazzjoni lesta. M1225, M1225, M1225. Tieni waħda għandna ta' dik li għandha n-numru M1269, M1269, M1269. U se ngħaddu għal dik li hija bit-tielet post u hija dik li għandha n-numru M1197, M1197. M3569, M3569, M3569. M4676, M4676, M4676. M1212, M1212, M1212. M1182, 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 M1182. M1252, M1252, M1252. Dak kien il-grupp ta' tfal li għandhom talbu l-għajnuna, support u se ngħaddu għal każijiet soċjali, għandna żewġ applikazzjonijiet bil-każijiet soċjali u ħannaraw il-polza bejnietom u l-ewwel waħda hija dik li għandha n-numru M1266, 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 M1266. U t-tieni waħda hija dik li għandha n-numru M3353, M3353. Dawk kienu il-polozz ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten għal bniet. Nistieden is-Sinjura Kassar li tmexxi l-uffiċċju għad dħul fl-Iskejjel tal-Knisja biex taqralna dawn ir-riżultati. Kinder 1 Girls, Group 1-to-1, M1318, number 1. Group Shared, M1171, number 1. Group Statementing in Process, M1225, number 1. M1269, number 2. M1197, number 3. M3569, number 4. M4676, number 5. M1212, number 6. M1182, number 7. M1252, number 8. Il-grupp ta' għal-każijiet soċjali, M1266, number 1. M3353, number 2. Ekku, dak kien l-aħħar grupp li kellna għamilna il-polozz kollha mill-ewwel sena dħul fl-ewwel sena sekondarja sa l-ewwel sena kindergarten su bien u bniet. Nirringrazzjakom il-koll tal-li segwejtu din il-polza. Nfakkarkom li r-riżultat ta' dawn il-polozz nippubblikaw fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja. U tkunu tistgħu taraw anke recording ta' dina it-trasmissjoni dejjem fuq l-istess paġna. Aktar il-qudiem nikkomunikaw magħkom u ninfurmawkom meta ħassir l-għażla meta intom tagħmlu l-għażliet tagħkom għal ftit infakkar li għandna veru ftit postijiet għal dawn l-applikazzjonijiet jiddispjaċina, niskuża ruħi minn issa, jiddispjaċina li ma tantx għandna postijiet. Nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Nixtieq nirringrazzja t-tim li għandi miegħi u li ħafna minnhom ippreparaw anke ħafna minn dan ix-xogħol li aħna użajna dolodu kif taraw kollox ikun ippreparat bl-aktar dettall, ħafna preċiżjoni. Fuq naħa minnhom fuq l-urna kellna lil Damien Abela u l-Gejtu Farrugia. Fuq naħa l-oħra li kienet ittaqralkom l-ismijiet ir-riżultati u li tieħu ħsieb l-uffiċċju d-dettalji kollha dħul fl-Iskejjel tal-Knisja Sinjura Cynthia Kassar.
ma' ġemba Sinjura Amelia Kalleja li kull darba ta' spiss tiġi tgħinna wkoll. Ma' ġemba għandna l-notar Robert Aquilina li jiċċertifika kull darba jittimbra u jiffirma kull polza li aħna nagħmlu, jiċċertifika li aħna nagħmlu kollox sew anke intom issegwu tajjeb ħafna fuq l-screens tagħkom. Fuq il-computer qed iddaħħal diġà r-riżultati tal-dawn il-polozz għandna l-Rajina El-Masri wkoll li hekk għenitna biex kif nerġgħu lura lejn l-uffiċċju nkunu nistgħu nibdew nipproċessaw biex inlestu il-report biex ntellawhom fuq il-website tal-Knisja u anke għal bżonnijiet oħra bħal dawk li aħna meta nikkomunikaw magħkom. Fl-uffiċċju wkoll ħallejna lis-Sinjura Annalise Vella li kienet mhux biss qed tagħmel ix-xogħol tagħha ta' kuljum, imma anke kienet lesta li twieġeb anke għat-telefonati tagħkom fuq in-numru 77865241. Nixtieq nirringrazzja l-kapirijiet tal-Iskejjel tal-Knisja għas-sapport tagħhom, uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof, uffiċjali fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anke l-nies ta' Wi Media li dejjem jilqgħuna fl-istudju tagħhom u jgħinuna biex nagħmlu din it-trasmissjoni. Min qalbi nirringrazzjakom, nawguralkom ġimgħa sabiħa u futur sabiħa l ulidkom. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom.